Ġimgħa u nofs mit-tnedija ta' helpline ġdid dwar l-użu tal-kannabis, l-Awtorità l-użu responsabbli tal-kannabis irċiviet 10 talbiet tal-għajnuna fosthom dwar irwejjaħ ta' kannabis fi blokok ta' appartamenti. Il-free phone il-ġdid huwa 80002088. Ma' TVM News, iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Aruk Joey Renovella spjega li wara li tintbagħat ittra lil persuna li sar il-ment dwarha, issir diskussjoni dwar kif jista' jitnaqqas l-inkonvenjent. Jekk dawn it-tentattivi ma jwaslu għal imkien issir spezzjoni fost oħrajn mill-uffiċjali tal-Aruk fir-residenza ta' min il-menta. Jekk tinxtamm riħa tal-kannabis jibdew proċeduri amministrattivi kontra min ikkawża riħa li jistgħu jwasslu għal multa ta' 235 euro. L-iktar emendi kruċjali huma dawk li bażikament jirafferma dan il-punt, eżattament fejn jidħol il-konsum fid-djar privati li inti tittoqgħod attent li bil-konsum tiegħek ma ddaqx il-ħadd ieħor, kellek emendi oħrajn illi qed inkomplu ndaħlu salvagwardji biex inkomplu nipproteġu iż-żgħażagħ tagħna fejn allura jekk inti ħajkollok żagħżugħ li jkun fuq mill-postijiet liċenzjati mill-Aruk, hemmhekk il-multa żdiedet b'10 darbiet li allura l-massimu huwa ta' 10,000 issa. Dwar kif l-inkonvenjent se jiġi pruvat fil-proċeduri amministrativi, Dr. Vella spjega li kemm l-esperti kif ukoll il-persuna li l-mentat se jkunu obbligati li jiġdu ta' ġurament. It-tipjib tal-kannabis f'postijiet pubbliċi speċjalment qrib it-tfal kien u baqa' illegali. Dr. Vella qal anzi li dan kompla jissaħħaħ l-assoċjazzjoni liċenzjati mill-Aruk ma jistgħux ikunu inqas minn 250 metru il-bogħod minn faċilità sportiva. Jekk hemm aspett li rridan indirizzaw huwa li propju nkomplu nirresponsabilizzaw u mhux nikkriminalizzaw. U dan qed ngħidu għaliex ħafna mill-ċirkostanzi li semmejna u daħlu fil-liġijiet tagħna ser jiġu trattati quddiem kummissarju għall-ġustizzja allura fit-tribunali amministrattivi u mhux proċeduri kriminali. U jekk anke ħadd instab ħtija f'dak is-sens, il-multa amministrattiva mhux ser titniżżel la fil-kondotta tal-pulizija u sanqas fil-fedina penali. B'dawn l-emendi l-Aruk għandha wkoll is-seta li tinforza fi ħwienet kummerċjali li jbiegħu prodotti tal-kannabis. Ġew iċċarati wkoll definizzjonijiet legali dwar sustanzi psikoattivi skont studji li saru f'pajjiżi Ewropej, kif spjegat is-Segretarju Parlamentari Riformi Rebecca Buttigieg. L-awtorità li ġiet mwaqfa propju għal dan il-għan issa għandha aktar esperjenza kien hemm realtajiet li feġġew fis-soċjetà u kien fl-interess tagħna illi nħarsu u nkunu qed nindirizzaw dawn ir-realtajiet. Tenniet l-impenn tal-Gvern li jkompli jisaħħaħ lill-Aruk biex tħares is-saħħa tan-nies.